Signori għal darbohra insemmulkom, nirringrazzjawkom li naqattu maħna f'dan il-ħin. Kif tafu dawn ix-xandiriet tal-ħsibijiet tar-Randan se jibqgħu jiġu mxandra sa nhar il-ġimgħa li ġejjin taħbat id-duluri. Nixtiequ ninformaw il dawk kollha li seguna permezz tat-televiżjoni. Dawn il-taħdidiet jiġu mxandra sew bil-YouTube kif ukoll il-YouTube tad-Djoċesi ta' Malta, ta' Knisja ta' Malta, kif ukoll fuq permezz tat-televiżjoni. Għal dawk li seguna fuq it-televiżjoni, minn għada sa kalla jrid nhar il-ġimgħa se jiċċaqlaq il-ħin. Tkunu tistgħu seguna fis-6 ta' filgħaxija dejjem fuq l-istess stazzjon. Għal min isegwina permezz tal-YouTube fuq iċ-channel tad-Djoċesi ta' Malta jistgħu jseguna dejjem fl-istess ħin fit-3 ta' nofsinhar. Imma għas-semmija tagħna, it-telespettaturi tagħna li huma maġġor parti fuq it-televiżjoni, infakrukom li minn għada sal-ġimgħa dawn it-taħdidiet u t-talb il-Kurunella ta' Ħnina Divina tkompli dejjem fis-6 ta' filgħaxija. Issa nistieden il-Kanonku Arċipriet Fader Robin Camilleri ħalli jibda jagħti bidu għat-talba tal-Kurunella ta' Ħnina Divina u mbagħad ikompli bil-ħsibijiet tiegħu għal dan iż-żmien tar-Randan. Meta inti miet Ġesu, minnek tnislet il-ħajja tal-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina, bla qis imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqha. Illum li tolbu għal pajjiżna. O demm u ilma li ħriġt mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena lina, jien nafda fik. Amen. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jien nemmen falla il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, miet, salbuh miet u difnuh. Ma t-tlet jum qam bejn l-imwiet tela fis-smawijiet qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha.
fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina
u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern jien noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u dawk tad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik, aħna nafdaw fik. Ejna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasluk lil-medmin kollha biex jarfuk u biex iħobbuk. U kollna fiduċja fil-kobor blaqis ta' mħabtek, sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għal glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. O Ġesu Redentur, l-iżjed ħanin, Salvatur tagħna, kif ninsabu hawnhekk mixħutin quddiemek, bl-umiltà kollha nitolbuk, ixħet il-ħarsa tiegħek ta' ħniena u tal-imħabba lejna u għatina l-grazzi kollha li neħtieġu biex inservuk dejjem iżjed għal glorja tiegħek u għal qdusija tagħna. O Ġesu Redentur, għamel li nkunu nixbħuk fil-ħlewwa, fl-umiltà u fl-imġiba kollha tagħna ta' bnedmin. Għatina qalb li tħoss bħal tiegħek, qalb li tgħader u li tħenn. Għamel, o Ġesu Redentur, li l-karità u l-paċi isaltnu dejjem fid-djarna, fil-komunitajiet tagħna, fl-bliet u fl-irħula tagħna, fis-soċjetà Maltija. Dan nitolbuh fġieħ l-imħabba kbira tiegħek. Amen. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin l-imnektin, għax huma jkunu farġa. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ għall-ġustizzja, għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma jsibu l-ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu u li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħuti Eżiż qegħdin fit-tieni jum ta' riflessjoni tagħna li qegħdin nagħmlu din il-ġimgħa u qegħdin nirriflettu fuq din is-silta li għadna kemm smajna, fuq dak it-talim li tagħna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu r-Redentur tagħna. Dan it-talim tawulna biex aħna npoġġuh fil-ħajja tagħna, biex nipprattikawh u biex ngħixuh. U l-bira ħadtilkom li waqt anka dawn il-ħsibijiet dejjem nimmaġinaw żewġ għoljiet. Lil Ġesu jgħallem fuq din l-għolja dak li għadna kif smajna u l-għolja l-oħra tal-Golgota fejn Ġesu b'mod assolut jgħix kull waħda mill-beatitudnijiet li semmejna. Fil-konkret, it-talim li nsibu f'dawn il-beatitudnijiet ħuti huwa uniku
U nistgħu narawh u naqsmu fi 3 livelli anke biex aħna nkunu nistgħu iktar nitlu fir-riflessjoni. Llum nixtieq nippreparakom ħalli jekk Alla jrid għada mbagħad nibdew waħda waħda nixtarruhom ħalli nkunu nistgħu nimitaw lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu fuq kull waħda. L-ewwel livell huwa it-tagħlim ta' Ġesu fin-natura tiegħu huwa assolut. Importanti ħut il-għażiż li meta nisimgħu it-tagħlim dirett ta' Ġesu ġifieri mill-kelma tiegħu mill-Vanġelu, importanti li aħna dik nagħmluha tagħna ħalli nkunu nistgħu ngħixuha. U allura importanti li ikonna din ix-xewqa li aħna nsiru 100% dak li jixtieqna Ġesu. Mela inti li qed tisma'na u li qed issegwina llum, importanti li tippreżenta din ix-xewqa lil Ġesu. Mulej kemm nixtieq insir nixbħek aktar. Mulej kemm nixtieq insir aktar bħalek. U allura din ix-xewqa li nsir 100% ta' dak li jixtieqni Ġesu hija importanti ħafna. Ix-xewqa kbira li nkun bħalu. Ix-xewqa kbira li nagħmel bħalu. Naħseb il-koll niftakru dik is-sentenza li qal Dun George li kien jirrepertuha ħafna is-soċi tal-mużew, il-mistoqsija ta' nfusna kieku kien Ġesu flok illum kien jagħmilha din il-ħaġa. Forsi ħadni aħna ta' meta konna tfal imma kemm importanti hu il-għażiż li nżommu din il-prattika quddiem għajnejna. Ħalli bekk nimitaw iktar lis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. It-tieni livell huwa dak personalizzat. It-tagħlim ta' Ġesu u l-persuna ta' Ġesu mhumiex żewġ affarijiet differenti. Imma ħaġa waħda. Hawn min jipprova jiddistingwihom dawn, imma aħna u l-għażiż importanti li nżommuhom flimkien it-tagħlim ta' Ġesu u l-persuna ta' Ġesu. Mhumiex żewġ affarijiet differenti, imma ħaġa waħda. Ġesu hu it-tagħlim tiegħu. Ma tiżinsix imħabba bħala kunċett. Imma hemm Ġesu li jħobb. L-imħabba li saret laħam u demm. Mela allura persuna ħajja. Ġesu hu l-għażiż huwa mħabba. U mħabba sħiħa personalizzata. Meta jien inħobb, kull wieħed minnha kull meta juri l-imħabba tiegħu, inkun qed inħobb bl-istess imħabba ta' Ġesu. U t-tielet livell hija attitudni kontra azzjoni. Il-ħajja nisranija mhix set affarijiet. Darba ntqajt ma' xi ħadd għalli nkun nisrani għalli hemm set regolamenti bħal hemm fil-futbol u fl-isports u f'kull disċiplina u rrid insegwi lilhom. Mhux hekk hu l-għażiż. Importanti l-attitudni fil-ħajja. Ma jkollniex attitudni tajba, l-azzjonijiet tagħna ma jkunux tajbin. Imma jekk l-attitudni tkun tajba, l-azzjonijiet tagħna mbagħad ikunu tajbin. Ħa nagħti eżempju. Meta jkunu tajbin f'qalbna b'mod ġenwin imma u awtentiku. Għaliex kultant aħna nuru mod ieħor. Fil-Knisja nkunu mod, fil-familji tagħna u fil-komunitajiet tagħna nkunu differenti. Le. Meta nkunu tajbin f'qalbna, ġifieri b'mod ġenwin u b'mod awtentiku, mbagħad jiġri. Mbagħad dak kollu li nagħmlu ikun ġej minn dik it-tjubija. Bħalma l-muna mis-sirjietna erq tajjeb frijaj tajbin. Mhux regoli, attitudni. Ir-regoli jorbtuna imma l-attitudni teħlisna.
Il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika li preżentanna fl-2018 Gaudate et Exultate, kapitlu 3 dedikah fuq il-beatitudnijiet u l-birħattilkom. Ħanoħdilkom raskom insemmi l-Papa, imma dan huwa t-talim li qed jipproponi l-Vigarju ta' Kristu u anke l-Arċisqof tagħna. Kemm il-darba ġie hawnhekk f'dan il-post, f'kull omelija li jagħmel fuq Redentur, jiena qrajthom kollha, f'kull omelija jagħmel referenza għal beatitudnijiet. U l-istess il-Papa tagħna, il-Papa Maħbub Franġisku tagħna, f'kapitlu 3 din issibuha jekk tridu fuq il-Laikos, tistgħu titlu fuq il-Laikos u tniżlu għandna tant mezzi tajbin fil-Knisja u tkun tista' taqra kapitlu 3. Jiena minn hemm ħankun qiegħed mill-Gaudate et Exultate nkun qed nieħu riflessjonijiet tagħna. Kapitlu 3. Il-Papa jgħidilna hekk. Jista' jkun hemm ħafna teoriji fuq l-qudusija. Meta minna l-kors ta' x'kemm preżentawna, hija xi ħaġa tajba li nitalmu u iktar ma nitalmu hija ħaġa importanti. Mimlijin tifsir dawn għandhom id-distinzjonijiet tagħhom u riflessjoni li anke tista' tkun siwja. Imma il-Papa jgħidilna hekk, imma xejn ma jdawwarna aktar milli nerġgħu lura lejn kliem Ġesu. U din hija l-mixja tagħna ħut il-eżis, li nerġgħu immorru fuq dak li qalilna Ġesu fil-kelma tiegħu. Dawk il-beatitudnijiet li qrajt fil-bidu ta' din il-meditazzjoni tagħna, dawk qalhom Ġesu. U allura rridu ħut il-eżis inżommuhom mhux biss biex inkun nafuhom bl-amment, imma biex ikunu l-istil tal-ħajja tagħna. Il-bira ħadtilkom il-lifestyle tal-ħajja nisranija. Ġesu, il-katekista per eccellenti, li mallem per eccellenti tagħna, fissrinna b'mod sempliċi kif insiru qaddisin. U dan għamlu meta ħallinna il-beatitudnijiet. Il-bira ħeġġixkom biex taqraw San Mattew kapitlu 5 u llum ħanħeġġixkom ukoll taqraw San Luqa kapitlu 6. Ejjew nieħduhom bħala eżerċizzju li nsiru nafu lil Ġesu mill-kelma tiegħu stess. Il-Papa jgħidilna li dawn il-beatitudnijiet huma il-karta tal-identità. Il-karta tal-identità tan-Nisrani. Mela jekk xi ħadd jistaqsina kif nagħmel biex inkun Nisrani tajjeb. Forsi ġili ġejna mistoqsija din il-mistoqsija importanti, aħna x'irridu ngħidulu? Tweġiba sempliċi, jgħidilna l-Papa. Li wieħed jgħix dak li Ġesu pridka fuq din l-għolja. Li wieħed ipoġġi fil-prova, fil-konkret, dak li Ġesu għallem fuq din l-għolja. U tagħna eżempju konkret kif tgħixhom fuq l-għolja tal-Kalvarju. Fejn hemmhekk ġie moti kompletament għalina. Ma kien fadallu xejn. Abbandun totali. Rrid jagħti lilu nnifsu b'sagrifiċċju sħiħ għalija u għalik li qed tismana. U l-Papa Franġisku jgħidilna li fil-beatitudnijiet nilmħu il-wiċċ ta' Kristu. Dak il-wiċċ jgħidilna San Ġorġ Preka li qala bil-ħarta, li qala l-bżieq. Dak il-wiċċ u dik ir-ras li tpoġġi dik il-kuruna tax-xewk fiha. Hemmhekk aħna ħut nilmħu il-wiċċ tal-Imgħallem. Li aħna msejħin biex nirriflettu fil-ħajja ta' kuljum tagħna.
Allura, il-kelma ħini u mbierek x'jiġrila? Issir sinonimu ma' qaddis. Qaddisin aħna jekk ngħixu il-ħajja tal-betudinnijiet. Għax ikun il-bniedem Alla, aħna li għandna din l-istedina li nkunu bnedmin ta' Alla, aħna li qed ngħixu, qed nisimgħu l-kelma, qed nipprovaw nagħmlu minn kollox biex ngħixu l-kelma u ejjew nagħmilkom kuraġġ ħut il-esis, kultant aħna naqtaw qalbna, għandna tant tagħlim sabiħ ta' Ġesu, ejjew ngħixuh fil-ħajja tagħna, ejjew nkunu pożittivi, ejjew nilqgħu il-messaġġ ta' Ġesu li qed jagħmlilna llum, ejjew nilqgħu leħen il-maħbub f'dawn it-tmien betudnijiet li qed jagħtina. Ngħixu l-kelma tal-leħen il-maħbub u għalhekk fl-għotja tagħna inġarbu l-ferveru. Din id-dinja ma tagħtinix fervera. Imma l-kelma ta' Ġesu iġġenni nġarrab il-fervera. Bħalma Ġesu qal lil dik is-Samaritana l-ilma li nagħtik jien ma jaqbdek qatt aktar. Il-kelma ta' Ġesu meta jagħtina kelma li fina ġarbinna il-ferħ. Ħuti, ara taħsbu li tgħix daw il-betudniet hija xi ħaġa faċli. L-ebda mod mhuma faċli. Jew xi qoxra sabiħa minn barra u minn ġewwa tkun imnawra spiċċuta. Nistgħu ngħixuhom biss jekk fina jkollna il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dik il-qawwa li rċivejna l-ewwel darba fil-mamudija tagħna u aħna konfermajniha fil-griżma tal-isqof. Meta l-Ispirtu Santu nħalluh jaħkimna bil-qawwa kollha tiegħu, meta nħalluh jeħlisna, meta nħalluh jeħlisna mid-djufijiet tal-egoiżmu tagħna, tat-telqa tal-medjokrità li anke kultant ħadmet il-gruppi tagħna fil-knejjes tagħna, tal-gburija, tas-supervja meta naħseb li jien xi ħaġa, tal-ejra meta nipprova jiena insir ħaddieħor u allura nipprova ngħira għalih, meta ikolli l-mibeda ejjew jiena nħallu l-Ispirtu Santu jilliberana minn dawn iċ-ċirkostanzi. U għalhekk l-istedina tal-Papa ejjew nerġgħu nisimgħu lil Ġesu. Kemm għandna bżonn ħuti nisimgħu lilu. Anke l-kelma tal-Missier x'qalilna il-Missier. Għalilna hekk dan hu ibni l-Ażiż li fih insib l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Mela anke l-Missier Alla qalilna biex nisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Li naċċertaw ruħna li hu dejjem jismana. Isimgħu naqra San Ġorġ Preka kif Joxa ifaħħal lil Alla fuq ismieħ f'salm fuq il-ħnina Alla jgħid hekk. Mulej widnejk huma miftuħin dejjem għat-talb tagħna. Ejjew mela nħalluh jolqotna bil-kelma tiegħu ħut il-eżis, bil-kelma tiegħu stess, jipprovokana bil-kelma tiegħu, isejħilna mill-ġdid għall-bidla fil-ħajja tagħna. Ġesu stess jgħidilna kull min jisma' dan klimi u jagħmel qed ngħid jien isir jixbaħ il-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Inkella ħuti il-dosija tkun biss kelma fid-dizzjonarju, imma aħna mhux hekk. Ejjew nilqgħu din l-istedina li qed jagħmlilna Ġesu ir-Redentur tagħna, li qed jagħmel il kull wieħed u waħda minna billi ngħixu fil-konkret l-istil tal-ħajja li joppritka fuq dik l-għolja imma li għex ukoll mod tant konkret fil-mewt u l-passjoni tiegħu. Nispiċċa b'riflessjoni ta' San Ġorġ Preka mill-librett tiegħu is-Salm ta' Patri Frankum u jitlob hekk. Għarfuk il-qaddisin u sabu fik il-ħajja eterna. Dini il-ħajja eterna li jarfu lilek veru ħaj u l-Ġesu Kristu, is-Salvatur tad-dinja. Min jaraf lilek omolej, jaraf il-Kristu li ġie dawl fid-dinja. Min jaraf il-Kristu ikollu jaraf lilek, Alla wieħed u veru. Min jaraf lilek o Alla o Ġesu Kristu, xejn ma hu prezzjuż fuq din l-art.
ħlief li taraf lilek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar.